Il-Partit Laburista se organizza l-ewwel attività politika tiegħu wara il-vaganzi għas-sajf il-ħadd fl-10:30 ta' filgħodu fis-City Theatre il-Belt Valletta. Ftit sigħat qabel din l-attività One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay li spjegalna kif din qed issir f'kuntest importanti inkluż bil-ħidma parlamentari li se terġa' tissokta mill-jiem li ġejjin. F'kuntest fejn Dr. Robert Abela għadu igawdi l-akbar fiduċja tal-poplu Malti, f'kuntest fejn għada petada jiftaħ il-Parlament u ħankunu qegħdin nistennew anke dal-waqt li niddiskutu d-data tal-budget. Il-Partit Laburista ħajerġa' jiltaqa' għall-ewwel darba wara s-sajf ġewwa il-City Theatre tal-binja tal-German Workers Union fl-10:30. Mackay enfasizza b'appell lil kulħadd sabiex jattendi. Il-Partit Laburista jagħmel appell biex dan huwa l-ewwel appuntament sabiex ninaqdu kollha flimkien għal messaġġ importanti tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela.